Isem pajjiżna kompla jkun imfaħħar għal kooperazzjoni ma' entitajiet barranin b'antiċipazzjoni għal Europride li se jkun qed jittella fostna xarejn oħra. Is-servizz ta' akkomodazzjoni għal persuni LGBTIQ+ imsejjaħ Mr. B&B innota l-ospitalità li se jkollhom f'pajjiżna għal dan l-avveniment. Mr. B&B imbarka fuq inizjattiva bl-isem ta' Silver Pride, intiża biex tagħmel il-Gay Pride ta' din is-sena aktar inklusiva anke għal anzjani tal-komunità LGBTIQ+. Fil-fatt dan is-servizz se jkun qiegħed jikkolabora ma' qdiet f'diversi pajjiżi fejn se tittella l-Pride March. Fosthom f'Pariġi fejn is-servizz se jkun qiegħed joffri akkomodazzjoni għal persuni anzjani tal-komunità tul fejn se tittella l-Pride March biex anke huma jkunu jistgħu jiċċelebraw il-kisbiet tal-istess komunità. L-istess se jkun qiegħed iseħħ f'pajjiżna fejn is-servizz Mr. B&B ukoll se jkun qed joffri aktar opportunitajiet għal persuni anzjani waqt li se tkun qed tittella l-Europride. Fl-istess ħin se jkun qed jinbagħat messaġġ favur aktar inklużjoni u ugwaljanza. Dawn l-inizjattivi se jkomplu jingħaqdu ma' kullana ta' inizjattivi brabta mal-akbar ċelebrazzjonijiet fl-Ewropa tal-komunità LGBTIQ+ li wkoll se jkunu qegħdin jiċċelebraw it-traġitt ta' pajjiżna f'dan il-qasam u li wassal biex fl-aħħar snin iddominajna l-klassifika dinjija bħala l-aktar pajjiż bid-drittijiet għal persuni LGBTIQ+.